Il-ġimgħa fil-għaxija jiġi fit-tmiemu l-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar li din is-sena kaġun tar-riħ qawwi li ħakkam il-Gżejjer Maltin fil-jiem li għaddew ma sarx fit-30 ta' April. Minflok l-ispettaklu li għalaq il-festival se jsir fil-Port il-Kbir u jimmarka l-20 anniversarju mis-sħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea li se jtellaq għada mid-9 ta' filgħaxija l-qudiem. Ħafna nies ovvjament ridna nispjegawlhom il-fatt illi show ta' din il-kwalità u ta' dan il-kalibru tirrikjedi ġranet sħaħ ta' ħidma intensiva ovvjament mill-volontiera tal-qdiet li ħajkunu din jipparteċipaw. Ġranet illi ovvjament kienu imħassra minħabba il-riħat qawwija li ħakmu il-Gżejjer Maltin kemm il-ħadd li għadda kif ukoll it-tnejn li dan ovvjament sfortunatament ma taħħomx iż-żmien neċessarju sabiex ix-show se tissir it-tlieta. Aħna ovvjament bħala gvern dejjem inħarsu lejn is-saħħa u s-sigurtà ta' dawk kollha li jkunu preżenti u ħadna deċiżjoni kollettiva li x-show issir għada. Is-Sur Bruno spjega li l-ispettaklu se jinkludi wirjiet pirotekniċi mżewġa b'lejla ta' divertiment b'involviment ta' bosta talenti lokali. Il-pubbliku jista' jsegwi b'ngħajr ħlas dan l-ispettaklu mill-inħawi tal-Port il-Kbir b'mod speċjali naħa tal-is il-Belt Valletta.